Fil-bidu ta' din il-ġimgħa Mqaddsa, ġimgħa li tfakkarna fil-passjoni u l-qawmien tal-Mulej Ġesu mill-imwiet, xtaqt naqsam miegħek dan il-ħsieb. Bħalissa biex insegwi d-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa qed inżomm distanza mill-bqija taċ-ċirku normali tiegħi, mill-qraba tiegħi, mill-ħbieb tiegħi, mis-soċjetà in ġenerali. Xi ftit jew wisq spiċċajt imsakkar ġodaj. Waqaft mir-rutina normali tiegħi ta' qabel, mimlija ġiri u ġenn. Tant kienet maġla l-ħajja li jista' jkun li insejt x'inhu dak li fl-aħħar mill-aħħar huwa verament siewi, neċessarju, essenzjali u għażiż għalija. Min jaf kemm il-drabi xtaqt nieqaf ftit mit-taħbit sfrenat tal-ħajja. Issa għandi il-ħin, għandi iż-żmien, nista' nieqaf. Għandi ħin biex niskot ftit, nidħol fil-kamra ta' ġewwa ta' qalbi u hemm naħseb u nirrifletti fuq dak li qed ngħix u nġarrab. Fuq x'inhu dak li jagħti sens u paċi lil ħajti. Mela ejja ma nitlifx din l-opportunità. Ħanagħmel użu tajjeb mill-ħin li għandi. Dan jista' jkun żmien prezzjuż, żmien fejn nista' nkompli nikber bħala persuna. Deħlin f'din il-ġimgħa Mqaddsa, ġimgħa li tfakkarna fil-passjoni u l-qawmien tal-Mulej Ġesu mill-imwiet. Ħansib ftit ħin kuljum matul din il-ġimgħa fejn nieqaf u għal ftit ninġabar u naħseb bejni u bejn ruħi. U b'hekk dan iż-żmien isir żmien prezzjuż. Żmien fejn nista' nerġa' niġġedded u insib aktar sens u għan f'ħajti. Iva, issa jista' jkun iż-żmien li niskot u nagħti widen lil-leħen li hemm f'qalbi.